rajt nies imutu. Ma tistawx timmaġinaw il-faqar. Il-faqar tittejxu biex tifmu ta' vera. Da mhux għax iridu huma fqar, mhux għax iridu huma bil-ġuħ. Matul is-snin, Anna Karwana ddedikat il-ħin, l-enerġija u r-riżorsi tagħha biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' ħafna familji fil-Gambja. Permezz tal-inizjattiva tagħha ibnew żewġ tiskejjel u dar għal-familji bla saqaf fuq rashom u tħaffru boreholes li issa qed jipprovdu ilma nadif u sigur lill-komunità. Ġiet okkażjoni li stajt immur to visit Africa u jiena għażilt il-Gambja għax kienu tkellmu fuqha miegħi li hija li ċkenu li fqar u ħassina tajt qalbi, moħħi, ruħu ġismi kważi lil dawn it-tfal tal-Gambja, speċjalment it-tfal. L-ewwel darba li mortet, darba biex niġi nagħmel darba fis-sena, kif sa ngħinhom darba fis-sena, bdejt immur darbtej fis-sena, nej mhux biżejjed, mela żidna trip ieħor. Din is-sena mort 4 darbit. Anna tqatta' ħafna mill-ħin tagħha tagħmel il-ħelu anke matul dan iż-żmien tal-miliet. Bil-flus kollha miġbura jmorru direttament biex jgħinu lil dawn il-komunitajiet fil-Gambja. Li fl-aħħar irnexxieli nibni darsa biex inkun komda għal ħafna affarijiet, li nitma' ħanejdu mija bisħa. Mit-tifel u tifla, kull flaxija, inti jom id-dinner tagħhom għax jekk ma nitmaħħom xien, it-tfal jorqdu bil-ġuħ. Onestament jorqdu bil-xuħ. Dawn in-nies jiklu bejn is-satejn u 3, dawk it-3 ponnijiet ross, bħal ġrieden ngħidilhom jigirfu jitellaw u daqshekk it-tfal jieħdu forsi pon ross, flaxija ma jkun jeżisti xejn. Minkejja l-sfidi tal-ħajja ta' kuljum Anna tibqa' dedikata biex tajn billi kif qaltilna stess taqqat is-saħħa personali tagħha ma' sens ta' solidarjetà. Il-ħidma tagħha fil-Gambja tirrifletti mhux biss l-impenn tagħha lejn il-komunitajiet fil-bżonn, iżda wkoll il-valuri profondi li jgwidawha bħala persuna. Aħali x'infisser ħafna għalihom, però huma wkoll ifissru ħafna għalija għax saru l-imħabba ta' ħajti. Ngħidlek wada il-mewt biss tifridni minnhom. Ma nistax inħalli tfal jorqdu bil-ġuħ.